Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Kemm hija ħaġa sabiħa li nġabru flimkien anke jekk it-tempu kif inhu biex naduraw lill-Alla, biex nirringrazzjawh, biex inberkuh għal ħajjitna. Illum hija ġurnata ferjali, se niċċelebraw l-quddiesa għall-irwieħ ta' Johnny u Marija Enriquez. Qabel nieħdu sehem fil-quddiesa jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Inti li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana u mulej ħniena. Inti li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Inti li ġajf taħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej għati widden għat-talbhom li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna inkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u mija kiex u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-litra lill-Lut. Ħuti, id-dinja li għadha tiġi li fuqna qegħdin nitkellmu, Alla ma qegħdix taħt is-seta tal-anġli. X'imkien fl-Iskrittura hemm xhieda li tgħidlek x'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, jew bin il-bniedem biex tieħu ħsiebu. Ftit inqas mill-anġlijin tagħmiltu, bil-glorja u l-ġieħ żejjintu, kollox taħt riġlejh qetlu. Issa, meta jgħid li qiegħed kollox taħt is-seta tiegħu, dan ifisser li xejn maħalla li ma jkunx imqiegħed taħtu. Tassew li għalissa aħna għadna maħniex naraw kollox taħt is-seta tiegħu, madanakollu lil dak li għal ftit ta' żmien kien imniżżel ftit inqas mill-anġli lil Ġesu, aħna issa qegħdin naraw imżejjen fil-glorja u l-ġieħ minħabba fil-mewt li jubata. Biex għal grazzja ta' Alla il-mewt li daq tkun għal ġid ta' kulħadd. Għax kien jixraq li Alla li għalih u bih sar kollox waqt li jwassal ħafna wlied tal-glorja jagħmel li l-awtur tas-salvazzjoni tagħhom ikun perfett bis-saħħa tas-sofferenzi. Għax kemm dak jqaddes u kemm dawk li jkunu mqaddsin il-koll huma mill-istess wieħed. U għalhekk Ġesu ma jisħix isejħilhom ħutu billi jgħid inxandar ismek lil ħuti f'nofs il-ġemgħa infaħrek. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien. Qiegħed illibnek fuq l-emejjel kollha ta' idejk. Mulej sit tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih flimkien qiegħed lil-libnek fuq l-emejjel kollha ta' idejk. Ftit inqas mill-Alla tagħmiltu bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu. Qiegħdtu fuq l-emejjel kollha ta' idejk. Kollox taħt riġleh qiegħdlu flimkien qiegħed lil-libnek fuq l-emejjel kollha ta' idejk. In-naċ u l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, la safar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li terraq fil-baħar flimkien qiegħed lil-libnek fuq l-emejjel kollha ta' idejk. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ilqgħu il-kelma ta' Alla mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Alleluja, alleluja, alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu f'jum is-Sibt daħal fis-sinagoga ta' Kafarnawm u qagħd jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba. Mela ikun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid: aħna x'għandna x'naqsmu, Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex taqlidna? Jien naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu ikmandah iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin li raġel beda jħabbtu ħafna. Għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-kol staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu dan x'inhu? X'tagħlim ġdid mogħti bis-seta' sal l-ispirit ħżiena jikmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu malajr xtedet mal-inħawi kollha tal-Galilija. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kemm sabiħa l-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla hija dejjem ġdida, dejjem challenging u dejjem sabiħa. Kelma tal-Alla hija nixxija ta' ilma. Ilma dejjem ġej li mhux biss jimla l-ispiritu tagħna imma iġeddidna. Bħalissa qegħdin naqraw siltiet bdejna l-bieraħ naqraw siltiet mill-ewwel mill-ittra lil-Lut. Ma nafux eżatt min kitibha din l-ittra lil-Lut. Xi studjużi jgħidu San Pawl, xi studjużi jgħidu Clement Roman u xi ħadd ieħor. Imma hija ittra sabiħa ħafna. Fis-silta tal-lewm dan il-kittib qed jgħidilna xi ħaġa sabiħa ħafna. It-twelid ta' Ġesu, il-ħajja ta' Ġesu hija vantaġġ kbir għal bniedem. Kemm hija sabiħa din. Fil-ġranet li għaddew, il-ġranet tal-miliet, kont nieħu pjaċir nara xi stampi jew hekk ta' Ġesu bambejn u tfal jew nies iħarsu lejh u wiċċhom ikun mimli bid-dawl. Din hija x-xena li qed jagħmlilna l-kittieb tal-ittra lil-Lut. It-twelid ta' Ġesu fostna, il-ħajja ta' Ġesu fostna tolli id-dinjità tal-bniedem. Kemm sabiħa din. Mhux sempliċement Ġesu twielet u daqshekk għal vantaġġi tiegħu. Le, jolli id-dinjità tagħna. Mhux ta' bxejn li kemm l-ewwel lezzjoni li smajna kif ukoll is-salm responsorjali ifakkruna fis-Salm 8. Alla kemm olla lill-bniedem. Ara ftit. Mulej sit tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. U l-kompli, is-salmista, ftit inqas mill-Allata għamiltu. Bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu. Għedtu fuq l-emejja l-kollha ta' idejk. Ara dak li huwa Alla huwa l-ġid tal-bniedem. Kemm toll il-bniedem ir-reliġjon tagħna. Għax dinjità għandu l-bniedem fir-reliġjon tagħna. X'dinjità kbira. Għaliex għax huwa eben Alla. Għax hu għażiż għal Alla narħat li għadda. Smajna il-kliem tal-missier fil-Magħmudija ta' Ġesu. Inti ibni l-għażiż fik l-għaxqa tiegħi. U dil-kelma il-missier jgħidha mhux biss fuq ibnu il-waħdieni, fuq Ġesu, imma fuq kull wieħed u kull waħda minna. Inti ibni l-għażiż, inti binti l-għażiża. Fejk insejb il-għaxqa tiegħi. Inti m'intix żejjed, inti m'intix mormi, inti m'intix barrani. Int għażiż, int għażiża għal-qalb ta' Alla.
Fis-silta tal-Vanġelu tal-lum ukoll hija interessanti. San Mark bħalissa qegħdin bdejna naqraw siltiet mill-Vanġelu ta' San Mark. U Ġesu llum imur is-sinagoga ta' Kafarnahum, għada wieqfa sal-lum, ħdejn id-dar San Pietru, kien is-sibt, u Ġesu mar is-sinagoga. U n-nies baqgħu mistaġbin qed jgħidilna San Mark, baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu. Ġesu huwa differenti mill-oħrajn. In-nies indunaw li dan huwa speċjali, li dan huwa differenti mill-oħrajn. Verament mhux fis-sinagoga ta' Kafarnahum biss Ġesu jidher li huwa differenti. Fil-ħajja kollha tiegħu. Fil-ħajja kollha tiegħu. Wieħed kittieb jgħid isma' dan Ġesu ara ftejt. Isfejjaħ jitkellem mas-Sammaritani. Jelsaq ħdejn il-lebrużi. Dan differenti mhux is-soltu. Dan Ġesu ifaħħar il-pagani. Ifaħħar il-prostituti. Dan mhux is-soltu. Dan Ġesu jikkritika lill-mexxejja. Dan Ġesu jħaddan it-tfal, dan mhux is-soltu. Dan Ġesu isikket il-baħar, imqalleb. Imbagħad quddiem dawk li jakkużawh jibqa' siket. Dan mhux is-soltu. Dan huwa differenti Ġesu. Ġesu kemm hu differenti. Kemm huwa differenti. Imbagħad fis-sinagoga jkun hemm raġel li kellu spiritu mniġġes. Kellu spiritu ħażin. Donnok tixxokkjak ftit, ma tistennix fis-sinagoga li jkun hemm xi ħadd bi spiritu mniġġes u qabad jgħajjad. Ġesu ta' Nażaret ġejt biex taqridna jien naf minn int il-Qaddies ta' Ħalla. Ara ftit. U Ġesu jgħidu iskot. Woħroġ minnu. U dak ir-raġel jgħidilna San Mark l-ispiritu ħażin li r-raġel beda jħabbtu ħafna, għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U n-nies indunaw li dan ir-Rabbi, dan Ġesu, għandu seta' kbira anke fuq ix-xitan. Dal-miraklu l-Evanġelisti fil-mirakli ma jeqfux hemmhekk Ġesu fejja u daqshekk u kulħadd imur lejn id-dar. L-Evanġelisti fil-mirakli jaraw diġà passi lejn il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Ara, mhux sempliċement miraklu daqshekk, għamel xi ħaġa kbira staġibna ftit u daqshekk, le mhux daqshekk. Iħallsu lejn il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, il-miraklu u l-kbir, il-miraklu u l-kbir. Ir-rebħa l-kbira fuq ix-xitan, fuq il-mewt, fuq l-injoranza, fuq id-dlam. Irtolbu l-mulej illum biex jiftħilna għajnejna ħalli aħna wkoll diskopru fih il-Messija. Dak li mhux biss jifdina imma jkabbar id-dinjità ta' kull wieħed u ta' kull waħda minna. Nresqu tal-tana lil Alla l-Missier illi fi Kristu tagħna l-kelma tiegħu li jaħles lill-lumli u jimlijhom bit-tama. Ngħidu għalhekk il-kelma tiegħek mulej teħlisna. Il-kelma tiegħek mulej teħlisna. Għall-Knisja, għall-ministri tagħha mibgħuta biex jevanġelizzaw u għall-komunità nisranija kollha sabiex tkun fidila u kuraġġuża hija u xxandar il-kelma tas-salvazzjoni nitolbu. Il-kelma tiegħek mulej teħlisna. Għall-popli mjasra sabiex fi Kristu jiskopru dak li jmexxihom lejn il-ħelsien veru nitolbu.
il-kelma tiegħek mulej taħlisna. Għal persuni li jħossuhom waħedhom u dawk li għaddejjin minn kull xorta ta' tbatija sabiex isibu fostna min jgħinhom u jfarraġhom nitolbu. Għal komunità nisranija li tinġabar f'din il-Knisja sabiex fi smigħ attent tal-kelma talla tiġġedded dejjem u ssir sinjal li jidher tal-imħabba għall-oħrajn nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li napprezzaw il-kelma talla li mhux biss iddawwalna, mhux biss tfejjaqna, imma turina d-dinjità tagħna nitolbu. Ismana? Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Nitolbuk għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbu mod speċjali għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li jduru bihom, u għal dawk li għaddejjin minn mal-temp tal-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fik nitolbu. Ismana? Nitolbuk mulej għall-insara tagħna, nitolbuk għat-tfal u ż-żgħażagħ, nitolbuk għall-allima, għall-katekistej, nitolbuk għall-ġenituri, għandna n-niet, mulej Ġesu żomm idejk fuqna l-koll nitolbu. Nitolbuk ukoll għall-pajjiżna u nitolbuk għall-paċi fid-dinja mulej għatina il-paċi tiegħek nitolbu. U għall-missier nitolbuk ukoll għall-erbieħ ta' Johnny u Marija Enriquez biex tinsaħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. U għall-missier għamel minna l-koll disċipli veri ta' ibnek Ġesu sabiex flimkien miegħu insiru bennejja tal-għaqda u tasliem. Nroddulek ħajr u nberkuk issa u għal dejjem. Bi Kristus jedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-missier li jista' kollox. Ilqamu lejn l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilhom minn għandek il-ġid li nitolbuk. Bi Kristus jedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus jedna. Fih intoġbok kollox iġġedded u lilna l-kol tajtna li nieħdu semm il-milja tiegħu. Għaxat li kellu n-natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu u b'demmu li xerret fuq is-salib għaqqad fi sliem l-ħlejjaq kollha. Għalhekk kien tollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem
għal kull min joqgħod ar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fil-ori ta' smewwiet. Qaddis tassew int Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek Mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra x'għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Johnny u Marija Enriquez li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li inti trid fija,
int li tgħix fis-Sultan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tajl id-dinja dan il-ġisem u d-dem għat-testijek eħlisni b'retijiet kollha u minn kull ħażin. Żommi jien fidel lejn il-kmandamenti tiegħek tħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaluf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni. Bil-bifa bħala ringrazzjament wara qalbi ngħidu flimkien ruħ ta' Kristu qaddisni
ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek kaħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qanej biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċukon tagħna nitolbuk biex bħalma inti tġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li togħġbok bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna u għal bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd ta'. Madonna